Solennità tal-ġisem u d-dem għażiż tal-mulej. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 9, versi minn 11 sa 19. F'dak iż-żmien, Ġesu laqa il-folol tan-nies u qagħad ikellimhom fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu meħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu lejh it-tnax u qalulu: ibagħthom in-nies ħajmurru fl-irħula u r-rilsiet tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa, għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom: għatuhom intom x'jieklu. Qalulu: ma għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar il-5,000 raġel. U qal lid-dixxipli tiegħu: qegħduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refa' jnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom u tom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba' u l-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hemm xi ħaġa f'din id-dinja li verament tista' taqtalna l-ġuħ u l-għaġġ profond li aħna nesperjenzaw. Folla kbira ta' nies inġabru biex jisimgħu lil Ġesu, bla dubju għax kellhom il-ġuħ għall-kelma tal-ħajja. Meta sar fil-għaxija, id-dixxipli ta' Ġesu rridu jibatuhom lura lejn djarhom għax huma ma kellhomx ir-riżorsi biex jitimgħuhom. Huma kkummentaw ukoll li kieku kellhom jonfqu l-flus biex jixtru x'jieklu lil dik il-folla kbira, kienu jridu jonfqu tal-inqas paga ta' 6 xhur. Ġesu, il-ħobż tal-ħajja, ħa il-ftit li kellhom, 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U wara r-rat ħaj lill-missieru tas-sema, qasmu lil kulħadd sakemm kielu u xebaw. Il-mulej dejjem hekk jimxi magħna. Ikun ridna nagħtuh il-ftit tagħna bil-fidi u l-fiduċja fih li hu kapaċi jimmultiplikah għal ġid tal-oħrajn. Il-miraklu ta' Ġesu li jitma' il-5,000 raġel huwa l-uniku wieħed irrakkuntat fl-4 Vanġeli. X'inhu s-sinifikat ta' dan il-miraklu? Dan il-miraklu fakkar lil poplu fil-providenza ta' Alla meta temaħħom fid-deżert, meta kienu taħt it-tmexxija ta' Mosè. Dawn meta qabadhom il-ġuħ Alla batilhom il-manna x'jieklu. Dan l-ikel kien bitħejjija għal veru ħobż li jinżel mis-sema kuljum fuq l-artali tagħna li hu Ġesu innifsu. Hu l-uniku li jissodisfa il-ġuħ spiritwali tagħna u min jiekol minn dan ma jmut qatt imma jgħix b'Ġesu għall-eternità. Inti tersaq lejn Ġesu biex tagħtih il-ftit tiegħek fiduċja li hu bih se jibdel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn. Ġesu, il-ħobż ħaj li jinżel kuljum f'kull qudiesa li titqaddes. Jiġi biex ikun il-ħobż li jgħajjex lilna l-koll. Qiegħed tersaq b'qalb safja biex tirċevih? Jew tħallih jistenna waħdu fit-tabernaklu tal-knejjes tagħna?
Mulej, int tissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qlub tagħna billi titmana bik innifsek fl-Ewkaristija mqazza. Imlini bil-gratitudni u għatini qalb ġeneruża biex nagħmel ħin għalik biex nipprepara bil-qrar u niġi nintaqa' miegħek fil-qudiesa u tqarbina, anki dik ta' kuljum. Għamel li nkun ukoll ta' xhieda għal ta' madwari biex huma wkoll jiġu jduqu mill-benna li int biss taf tagħti, il-benna tiegħek innifsek. Amen.